Is-snejn fil-għaxija fil-Gżira, il-mexxej Laburista Joseph Muscat talab spjegazzjoni għaliex rapport tas-servizzi segreti li jinvolvi lil George Farrugia għaddant il-Ministru tal-Finanzi li min-naħa tiegħu qabad waddieħ lit-Tax Compliance Unit. Joseph Muscat qal li f'dan il-każ kien hemm nies li kienu jafu u għażlu li jieħdu triq flok oħra. Għalhekk huwa qal hemm ħafna spjegazzjonijiet x'isiru. Il-Ministru għadu kif qal ftit tal-minuti ilu qal illi dan ir-rapport dwar din il-kwistjoni ġiet mingħand is-servizzi tas-sigurtà, jiġifieri mingħand is-Secret Service. Jiġifieri qed nifhem illi s-Secret Service alertjat lill-Ministeru. Nifhem jien illi jekk is-Secret Service ma nafx jiġifieri, imma nimmaġina jien jekk is-Secret Service jgħaddu informazzjoni lill-Ministeru, l-Ministru jkun informat. U f'daqqa waħda din marret proċedura burokratika dwar taxxa u ma ġietx investigata mod ieħor u naħseb jien hemm ħafna x'wieħed jispjega f'dan ir-rigward. Joseph Muscat qal li d-deċiżjoni tal-Ministru tal-Finanzi li jgħaddi r-rapport tas-servizzi segreti li jinvolvi lil George Farrugia lit-Tax Compliance Unit ma hijiex deċiżjoni sodisfaċenti. Le ma naħsibx hija sodisfaċenti dak li għamel il-Gvern anke għaliex meta wieħed iqis li l-Ministru tal-Finanzi huwa wkoll responsabbli mill-Ene Malta. Dan kif qed nifhem jien mhux qed nitkellmu dwar ftit eluf jew ftit mijiet ta' eluf, hemm miljun. Joseph Muscat qal li l-iskuża tal-Gvern li sabba diffiċli biex jagħmel konnessjoni bejn il-kumpanija Akon u George Farrugia hija waħda zoppa. Il-mexxej Laburista qal li fuq dan il-każ li jirrigwardja l-Ministru Tonio Fenek u l-każ li jirrigwardja lil Austin Gatt, il-Gvern hemm bżonn jgħid x'ġara. Li wasal iż-żmien li issir ċarezza dwar din l-issue, jien naħseb in-nies inti qed Simon qed jitfixklu, anke jien kuljum tibda ħew dawn l-emails u dan xi printja fuq dan l-computer u ħaġa oħra. Jien s'issa ma smajtx ġustifikazzjoni kredibbli min-naħa tal-Gvern dwar dawn l-affarijiet kollha. L-unika ħaġa li rajt huwa tewdin attakk bla sens fuq il-medja indipendenti li fil-fema tiegħi ma jagħmel qatt sens li jkun hemm dan it-tip ta' attakk li sar min-naħa tal-Ministru Gatt, tewdin min-naħa tiegħu li qed jgħid li l-Partit Laburista iffrejmjah, ma nistax nifhem minn fejn ġaba dan kollu u anke teknikament jidher li l-argumenti tiegħu assolutament ma jagħmlux sens u sitwazzjoni fejn fil-verità in-nies mhumiex qegħdin jieħdu tweġiba għall-mistoqsijiet tagħhom. Joseph Muscat qal li bil-mod ta' kif il-Prim Ministru Lawrence Gonzi qed jaġixxi f'dan l-iskandlu ifisser li r-responsabbilità politika trid tinġar fid-9 ta' Marzu, meta l-poplu ser jesprimi ruħu bil-vot. Il-Prim Ministru anke għaliex iddefenda lil Dr. Gatt totalment il-Prim Ministru. Jiġifieri il-Prim Ministru qal hu jemmel lilu u daqshekk jiġifieri l-kundanna niżlet min-naħa tal-Prim Ministru. B'dan il-mod qiegħed jerfa' hu ir-responsabbiltà tal-aġir ta' Dr. Gatt u r-responsabbiltà politika fil-fema tiegħi tintrefa' meta il-poplu nhar id-9 ta' Marzu jiġi biex jesprimi ruħu fil-vot.